Fi kliem Bernard Gregg spiċċa żmien li Robert Abela jibqa' jġib l-iskużi l-għoli tal-ħajja qed taffettwa lil faxex kollha tas-soċjetà. Robert Abela m'għandux soluzzjonijiet. Forsi għax ma jħossix hu l-għoli tal-ħajja u allura għalih mhijiex priorità. Forsi għaliex huwa ma jikkonsultax. Forsi għaliex Robert Abela mhuwiex qiegħed on the ground u jħoss il-weġġat tan-nies. F'intervista fuq Net FM il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa evidenti li Robert Abela għata qalbu quddiem din il-problema tal-għoli tal-ħajja. Nesew il-ħaddiem, dawn nesewhom lin-nies illi jisibu diffikultà kif jgħixu, dawn nesewhom lil dawk il-persuni, lil dawk il-kwantità eluf ta' persuni illi għandhom bżonn lajnuna biex ikunu jistgħu jkampaw. U jfisser illi l-interess tagħhom huwa biss li jħallu l-affarijiet għaddejjin u qisu jimxu waħedhom. Fl-istess intervista Bernard Gregg fakkar kif tittaljem ilu waslet il-konferma mill-qorti li l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir kissru id-drittijiet fundamentali tal-Partit Nazzjonalista b'Robert Abela iżhom kontroll assolut tal-PBS. Il-poplu Malti u Awċi għandu dritt illi kollu l-informazzjoni kollha, l-informazzjoni sħiħa. Din il-ġimgħa wkoll Aġenzija Internazzjonali tat-timbru ikraħ lill-Gvern ta' Robert Abela kif kritikat il-mod kif qassam ċekkijiet ftit jiem biss qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet kif dan imur kontra l-standards internazzjonali. Issa l-elezzjoni għaddiet, issa m'għandux bżonn il-vot tiegħek, issa m'għandux bżonn jibatlek iċ-ċekk. U allura hemmhekk tara kemm l-użu għal darb'oħra tal-fondi pubbliċi. Tkellimna anke dwar l-għoli tal-ħajja. Meta l-gvern qiegħed jonfoq bla rażan il-fondi pubbliċi f'kuntratti, f'persons of trust, f'numru wkoll ta' kuntratti diretti illi jingħataw direct orders lil xi ħbieb anka billi jħallas u billi jħallsu id-doppju triplu ta' dak li suppost. Allura għandek abbuż ta' fondi pubbliċi meta dak il-flus jistgħu jintużaw aħjar għalik. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-aġir tal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Il-poplu Malti u Awċi jħossu mhux protett meta jara illi min suppost qed jagħmel xogħlu flok jażlu li jgħinu lill-poplu Malti u lir-Repubblika ta' Malta u jirrappreżentaw biss lilhom u l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna jażlu li jaqdu jew jgħinu l-ħaddieħor. Dwar il-legal notice relatata mad-daq tal-mużika fil-Belt Valletta spjega li l-Partit Nazzjonalista huwa favur li l-belt tkompli tieħu l-ħajja. Iżda dan m'għandux isir għaskapitu ta' residenti u għaskapitu li l-belt titlef l-identità tagħha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-proċess ta' riforma u tibdil li għaddej bħalissa fil-Partit Nazzjonalista kif fl-aħħar tax-xahar se jkun hemm l-elezzjoni ta' Elix Perċi Kalaxxone bħala viċi kap tal-Partit Nazzjonalista.